It-temperaturi għoljin u n-nixfa li ħakmu lil pajjiżna minn Settembru li għadda sa issa waslu biex ammont sostanzjali ta' dwili tal-inbid intilfu. Il-Girgentina u l-ġellewża kienu fost il-25% ta' tipi ta' għeneb li ntilfu. Din hija problema kbira l-kumpaniji lokali għaliex dawn huma għeneb indiġeni li l-prodott lokali jiddependi ħafna fuqhom. Fl-istess ħin dawn ma jistgħux jinxtraw minn artijiet oħra. Tkellem dwar dan il-kap eżekuttiv tal-Marsovin, Jeremy Kassar, li żied jgħid ukoll li jekk is-sena d-dieħla t-telfa tirrifletti dik ta' din is-sena se jkun hawn nuqqas kbir tal-prodott lokali, prodott li hemm domanda tajba li fis-suq b'mod partikolari mit-turisti. Bekk dawn l-għeneb indiġeni għandhom ikunu protetti. Aħna nużawhom ħafna u dawn il-għeneb huma tista' tarahom fuq labels tagħna mill-entry level IGTs sal l-iktar inbid li għandna. Nużawhom ħafna u ninvestu ħafna fihom għax hekk għandu jkun. Bħalma huwa f'kull reġjun jiena nħobb nuża Taljani bħala eżempju għax dawk huma esperti li jipproteġu l-għeneb indiġen li għandhom tar-reġjuni tagħhom u għandhom mijiet. Għandna tnej, naħseb tnej għandna nieħdu ħsiebhom. Minn Settembru tal-2015 sissa f'pajjiżna niżlu biss 265 mm ta' xita li huwa eżatt nofs l-ammont li niżel is-sena ta' qabel. Kassar qal li f'każi ta' għeneb li ma jikbirx f'Malta biss dan jista' jinxtara minn barra u jissaqi bil-ma normali biex jissalva għalkemm l-ilma tax-xita jibqa' l-aħjar għall-għeneb. L-iktar ħaġa li tinkwetani għax jekk ikollok bidwi li għandu il-merlot pereżempju jmutlu ma nafx 50% tal-krop jista' jerġa' jixtri u jippjantom mill-ġdid ma fiex ħafna investiment u għandu s-setup diġà lesta, però min għandu il-Girgentina ġeluża mi pjantati b'mod differenti, mod iktar tradizzjonali, jisaw kważi bħalma għandhom il-pantellerija u anke ftit inġos qallija li għall-alberello jgħidula mal-art, dak m'għandhomx irrigazzjoni, ħafna biċċa kbira minnhom ma jissaqgħux. Kassar żied jgħid li l-possibilità ta' fondi mill-Unjoni Ewropea qed tiġi kkunsidrata biex il-prodott lokali ikun imħares. Iżda l-proċess għandu jkun wieħed immedjat biex il-produtturi lokali ikunu preparati għal kull eventwalità.